قتلتيلي امي، قتلتيلي، قتلت لي الروسة تيعي، خلتها الميتة فلحت. ليش عملت لي هيك؟ Veduti bħal daw li għanna f'Malta jista' jfakruk biss fis-slim u fil-paċi. Imma r-rabti Karmenu Kamilleri s-slim u l-paċi spiċċaw ħesrem dak it-18 ta' Lulju 1934. Dakinhar kien bakkar bħas-soltu għax-xogħol. Ġabar lodda u rħila bil-mod lejn l-eliqi ta' nies Malti. Karmenu kien għadu kif iżżewweġ lill-maħbuba tiegħu Rosi. Kemm kienu ilhom 9 xhur maqudin fir-rabta mqazza ta' żwieġ. Ta' kuljum għal-ħabta ta' nofsinhar, Rosi kienet titlaq mid-dar u tmur ħerqana tnewwel l-ikel lill-ħanini tagħha fl-għelij fejn hu kien ikun qiegħed jaħdem. Rosi baqgħet ma tfaċċax fas-soltu. Kien għalxejn li stenna u għarrex kemm felaħ Karmnu, għax lajta fir-riħija ta' Rosi baqa' ma semaħħix. Għalhekk fittex ġabar lodda u telaq iħaffef lejn id-dar. Dar tommok, mur, martek u ommok għedin jġildu blikra. Ħaffet, mur għax ta' toqtolilek il-rozi di.
Karmnu kien għadu jżom xi ħaġa jew tnejn fir-razzett tommu. U Rosi kien xogħla li tieħu ħsiebu. Kienu tassew kopja ħelwa, jaqsmu x-xogħol u jgħinu lil xulxin. Ta' kull filgħodu Rosi kienet tmur talifhom. U wara kienet tieħu ħsieb iddur it-toroq tar-raħal biex tbieħ il-ħalib tagħhom. Imma Karmnu kien jaf li x-xitan kien deffes dembu. U mhux kollox kien wartu żgħar bejnhom u bejn ommu. ħadar is-sinjura diħra bħidet ix-xin trid u biex tiġoġoba. Ma noħodit bil-kbira ta' jekk titfajli barra minn dari. Ma, għani xettajt li jek. Safejna fien dejjem ġibtek ir-rispett li jisħollok. Mhux kemm nara fil-bejjem niġi hawn. Inti lili nissejjaħ lix ma. Mindu żewweġ tibdil qagħdu jiġib ir-rispett. Inta wejdu kontra tiegħek, ibrejdu qalbu kollu galejlu dak li ngħid. Mhux tas-saħħa din id-dar. Mhux tassew. Għalfejn ta' mill-li jek. Għatma minn sara l-ħad, għatma barga n-sara mejdani l-nom sewġi. ċatta minn t-lekjien. Kara xamil tessa. Dik il-malatija musta ħan itkellem għajek. Uħan nejdek. Anka l-bejjem san neħħi minnaw. ħaddin istorja natawa, ta' bejjem. U kun żgur li tu l-bejjem tiegħek biss, għax bajt isib affarijiet isik mela daħħel dejna u kemm. Inta ħara żewweġ mhux mara. Xil-bada Ross. Qabel ma jitlalu nagħmel xi waħed nikiteb illum. U kien għalhekk li Karmnu ħadu tant bis-serjetà il-kliem ta' dik il-mara u baqa' sejjer bla dewmien id-dar tommu isejjaħ lil Rosi. Rosi! Rosi! Bada jdur u jfittex ma' kull imkien, isejjaħ isimha u jittama li jismaħħa tirrispondih, imma kien kollu ta' xejn. Mar dritt fil-bitħa, u għalkemm beda jsejħilha kemm jiflaħ. Rosi! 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 Baqa ma wieġbu ħadd. Allura baqa diħel fil-maqla, u x-xena li sab quddiem wiċċu ħasditu. Mixħuta għal-tula fl-art, wiċċa l-isfel, ċessima merħi tal-talqa tal-mewt, kien hemm leżes ħaġa li kellu f'din id-dinja. Rosi. Issa Karmnu kienet disprat, qalbu kienet maqsuma, f'moħħu beda jisma' l-kliem li qalulu l-ġirien. Ħadd, iġri, ħawfek, muri rizal tommok, muri marka għadjata t-tikra. Muri rizal t-tikra. Leħħa ta' berqa u tela jiġri lejn il-kamra tas-sodda tommu. Ma!
Saba bil-qeda fuq is-sodda. Siekta. Kalma. معلش ما Ħarsa fuq wiċċa nieqsa minn kull emozzjoni. Ma felaħx jifqaja, bija quddiemu u mitluf minn sinsieħ telaq jiġri kan jitlaħ il-barra minn dak il-post li issa kien sar tal-waħx. Beda jitġerrab la ma jaf fejn kien sejjer u jgħid ma kull min jiltaqa li ommu kienet qatlitlu lir-rożi tiegħu. La ma jaf kif huwa stess sapruħu l-assa tal-pulizija. Il-pulizija ma damux ma waslu fuq il-post u bdew bl-investigazzjonijiet tagħhom. Sinjura Camilleri, tista' tgħidli kif qattajt il-nofsa nar ta' dalodu? Dalodu riex nagħmel ix-xirja ta' soltu. U mbagħad ma tantx ħassejt li b'sikti. U x'tħeddam fis-sodda. U ma smajt xejn? Stramba l-ħaġa, mill-grif u l-ġrieħ li kien hemm fuq wiċċ il-vittma jidher ċar li l-mewta ma kienitx aċċidentali. Jirriżulta li l-vittma ġiet fgata minn xi ħadd waqt li kienet qiegħda tissielet ma' xi ħadd, naħseb kien hemm storbju mhux ħażin. Ara, Sinjura Pawla, ħu daqsxejn paċenzja, imxi miegħi sal-maqjel fejn hemm il-vittma. Għall-ewwel darba wara d-delitt, Pawla ħarġet minn kamrita u niżlet isfel wara l-ispettur. Pawla ma kella xejn aktar xi tajt li fdat 3 kelmiet. Miskina kif saret. Iżda mhux hekk li msejken Karmnu. U fetaħ qalbu beraħ u żvoga l-imrar kollu li kien qiegħed jifnih. Affarijiet ma tantx kienu sew bejnhom. U bejnhom. Xi raġuni waħda mill-ewwel ħaditha fuq demm id-dars ir-rosi. Ma kienx tista' tara kwieta. Tara kif taqbad argument. Kulli naħlef anka l-ġbis kienet tisilħna. Ma qatt ma tnila xejn. Ma naqrawx paroli wajku. Min fuq kienet tajt li nibdu l-affarijiet minn dara. Għalhekk tajta li neħħihom il-bejjem. Sibta tajt wisq. Sibta tajt wisq. Il-ġirien ukoll min-naħa tagħhom kellhom ħafna aktar xi jirrakkontaw lill-pulizija. Jiena kont qiegħda d-dar tiegħi, Sinjur, u smajt storbju kbir ġej minn ġod id-dar. U xi ħadd jgħajjat tajjut kemm jiflaħt. M'għandniex ngħidu, ħażin ħsibt, u ġejt nittawwal minn wara l-bib. Imbagħad ħasra smajt ir-Rożi tajjat u tibki. Imma jiena x'għamiltlek ja ħasra. ċetta taħdejna semata wkoll. U tlejna fuq il-bejt biex nittawlu, imma kien tard wisq. Sinjura Camilleri, l-autopsja konfermat li Rożi ġiet fgata tissielet ma' xi ħadd. U mill-grif li kellek fuq wiċċek int ukoll wieħed jinduna li kont involuta fi ġlieda ma' xi ħadd.
Barra minn hekk instabu l-ħwejjeġ imċabsa bid-dem fil-kamra tas-sodda tiegħek. Dana kollu, flimkien ma' xhieda oħra li għandi, ma jħallilix triq oħra li nixlik bil-qtil ta' Rosi Camilleri. Nhar 23 ta' Ottubru 1934 beda l-ġuri ta' Paola Camilleri. Mix-xhieda u l-provi li nġabru ħareġ ċar li waqt argument sħun bejn iż-żewġ nisa, Paola Camilleri ħebbet għal Rosi qatta bla ħabel. U għalkemm din ippruvat tiddefendi ruħha isfat magħluba. Paola baqgħet trossila wiċċha mal-art sakemm. Għalkemm jiddefenduha Paola kellha l-avukat prim Carmelo Mifsud Bonnici, magħruf bħala l-Gross, u l-Josef Flores, il-provi kontrija kienu kbar wisq. Il-qorti preseduta minn Ser Arturo Melċieqa flimkien ma' Robert Canado u Augusto Bartolo sabet li Paola Camilleri ħatja ta' dan il-qtil. Iżda peress li l-verdett tal-ġurati ma kienx unanimu imma biss ta' 8 kontra 1, Paola Camilleri ħelsita ħafif mill-mewt u minn flok intbatet għal omora il-ħabs. Il-ġliet u l-mibeda huma dejjem koroħ u ta' min jistmerrom. Iżda meta daw jinbtu fi ħdan il-familja wa ħafna għar u kif rajna jista' jwasslu għal konsekwenzi traġiċi. Jiena ma baqali xejn iktar li ħlif minn dan il-post meraviglius u ta' serħan il-moħħ nsemmilkom bħas-soltu nfakkarkom illi d-dnub ma jorqod qatt.